A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. naslu naslu fit-tmiem il-quddiesa mmexxija minn Monsinjur Hector Sherry. Tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu li mħabba Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. L-aktar eżis insellmilkom f'isem il-mulej li dejjem lest li jilqana għandu. Tislima speċjali lill-morda, lill-anzjani, dawk li ma jistgħux joħorġu mid-djar tagħhom jew għal xi raġuni oħra ma jistgħux joħorġu. Ejjew ngħixu flimkien dawn il-momenti ta' talb madwar l-altar tal-kelma u l-altar tal-Ewkaristija. Illum hawnhekk f'dil-kappella tal-Kurja fil-Florjana qegħdin niċċelebraw il-festa ta' San Kalċedonju Martri. San Kalċedonju kien martri tal-ewwel sekli u r-relikwi tiegħu jinsabu meqjumin f'kappella żgħira li nbniet apposta dar ma' dar mal-kappella prinċipali mela warajja hemm l-artal u hemm il-pittura ta' Sant'Ignazju għax tal-post kien inbena bil-Ġeżwiti fis-seklu 18 imma wara dari hawnhekk hemm kappella oħra fejn hemm il-kappella ta' San Kalċedonju. Fil-fatt taħt l-artal li hawn wara hemm ukoll il-fdalijiet ta' San Kalċedonju. Ir-relikwi ta' dal-qaddis inġibu Malta miċ-ċimiterju ta' Pretestato ġewwa Ruma fil-katakombi ta' Ruma u waslu f'dil-kappella dedikata lilu fl-1753, ġifieri 271 sena ilu. Kien ir-rigal tal-Papa Benedittu 14. Ir-relikwi kienu nstabu f'dawk il-katakombi flimkien ma'hom polla, ġifieri kontenutur li fuqu kien hemm il-kliem Kalċedonius in pace. Id-devozzjoni lejn San Kalċedonju kibret f'Malta stess meta dal-post kien dar tal-irtiri mmexxi mill-Ġeżwiti fis-seklu 18, aktar tard sar is-seminarju u għal dawn l-aħħar 45 sena huwa l-bini tal-Kurja Arċiveskovili f'Malta. San Kalċedonju li ftit nafu dwaru kif għedna kien qaddis tal-ewwel sekli li miet martri meta xerret demmu għal Kristu. Tant kien iħobb lil Kristu, tant trid jibqa' fidillejh li kien lest li jagħti ħajtu. Id-devozzjoni lih mhijiex biss hawnhekk ġewwa Malta b'mod partikolari fil-Furjana, imma wkoll ġewwa Palermo fil-Knisja ta' San Franġis Saverju, f'Mazzara del Vallo f'Isqallija wkoll u fil-Gżejjer Lipari li hemm qrib Messina. Ejjew narfu naqasijiet tagħna nindumu minnhom u hekk nitħejjew tajjeb għal din iċ-ċelebrazzjoni ta' ferħ u ta' ratti l-ħajr.
mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewit u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja il-qattal tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ħanin li tista' kollox, inti rid li l-martri tiegħek San Kalċedonju jeleb id-batijiet tal-martirju tiegħu. Aħna niċċelebraw din ir-rebħa hekk kbira, nitolbuk li tibqa' dejjem tħarisna biex qatt ma nintrebħu mill-qerq tal-għadu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bidu tal-ktieb tal-profeta Ġeremija. Il-klim ta' Ġeremija bin Ħilkija mill-qassisin li kienu f'Anatot fl-art ta' Benjamin. U ġietni l-kelma tal-mulej u qalli, qabel ma sawwartek fil-ġuf għaraftek, qabel ma ħriġt minn ħdan ommok ikkonsagrajtek. Jien qedtek profeta fost il-ġnus. Jien weġibt, Sidi l-mulej, ma nafx nitkellem, għadni żgħir. U l-mulej weġibni, tgħidx għadni żgħir, inti tmur kull fejn nibatek u tgħid kull ma nordnalek. La tibżax minnhom għax jien miegħek biex neħilsek, oraklu tal-mulej. U l-mulej ħareġ idu u mesli fommi u qalli l-mulej. Ara, qedtlek klimi fuq fommok. Ara, jiena llum qedtlek fuq il-ġnus u s-sartniet biex taqla u tġarraf, biex teqret u tħott, biex tibni u tħawwel. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Salm responsorjali. Mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Fik mulej jien nistken, ma jkolli qatt għax nitfixel. Għal-ġustizzja tiegħek salvani u ħarisni, għatini widen u fittex eħlisni. Mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Kun sur ta' kenna lija, int wet li tiġi dejjem is-salvani, għax blata u fortizza int għalija, Alla tiegħi ħarisni minit il-ħażin. Mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Għax inti, Sidi, it-tama tiegħi. Mulej, inti l-fiduċja tiegħi sa minn żożiti, fuqek serraħt sa minn twelidi, sa minn ġu fommi int ħatni. Mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek, il-jum kollu l-emejjel tal-għajnuna tiegħek. O Alla, sa minn żożiti int għallimtni u jien sissa għadni xandar eġubijietek. Mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Iż-żerrija il-kelma ta' Alla min jiżra u Kristu, min isiba jikseb il-ħajja ta' dejjem.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Gloria lilek mulej. Dakinhar Ġesu ħareġ mid-dar, mar f'xatt il-baħar u qagħad bil-qiegħda hemm. U nġabru madwaru follolek kbar ta' nies li kellu jitla fuq dajsa u jinżel bil-qiegħda fiha. In-nies qagħdu l-koll wieqfa fuq ix-xatt. U beda jkellimhom fuq bosta ħwejjeġ bil-parabboli u qalilhom darba wieħed bidwi ħareġ jiżra. Huwa jiżra xi żerrijat waqgħu mal-mogħdija. Ġew la safar u naqruhom kollha. Oħrajn waqgħu f'art kollha blat fejn ma kienx hemm wisq ħamrija u malar nibtu għax il-ħamrija ma kienx fonda. Iżda mbattelet ix-xemx u nħarqu u nixfu għax ma kellhomx eruq. Oħrajn waqgħu qalb ix-xewk u x-xewk kiber moħħhom u ħonoqhom. Imma oħrajn waqgħu f'art tajba u għamlu l-frott min 100, min 60 u min 30. Min għandu widnejn ħajisma' il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Darba waħda meta f'wieħed mill-ħdud ta' matul is-sena ixxandar dan l-Evanġelju f'notice board ta' knisja fejn kienu jagħmlu l-ksieb ta' dak il-ħadd kitbu dal-kliem: Int x'tip ta' żerrija int? U xi ħadd bir-raġun kollu mar daħal jgħid lill-kappillan u qallu il-kliem li hemm fuq il-notice board mhuwiex eżatt għax il-kliem kien int x'tip ta' żerrija int. Għax meta tirrifletti fuq din is-silta tinduna li ż-żerrija kollha kellha l-istess potenzjal. Iż-żerrija li kellu dan il-bidwi kienet kollha tajba u kollha kellha il-potenzjal, il-possibilità li tagħmel il-frott. Mela id-differenza fejn kienet? Id-differenza kienet fl-art. Jiddependi fuq liema art waqgħet. U għalhekk f'dik il-notice board ta' dik il-knisja il-kliem kellu jkun int x'tip ta' art int. U rajna diversi tipi ta' art fejn waqgħet iż-żerrija. Kemm iż-żerrija li waqgħet fil-mogħdija, tnaqret mill-safar, żerrija oħra waqgħet fejn kien hemm il-blat, nibtet malajr, telet ix-xemx u ħarqitha x-xemx, u mbagħad kien hemm żerrija li waqgħet fejn kien hemm ix-xewk u x-xewk ħonoqa din iż-żerrija, imma kien hemm żerrija li waqgħet f'art tajba u għamlet ħafna frott. Aħna l-koll li nisimgħu il-kelma t'Alla jista' jkollna diversi tipi ta' atteġġjamenti. Nistgħu jew nirreżistu lill-kelma, nagħlqu l-bibien għaliha. Nistgħu l-kelma nitilfuha. Allura ma tħallix frott fina. Nistgħu nkunu aljenati minn ħafna affarijiet li joħonquna. Imma nistgħu wkoll b'qalb kbira u miftuħa nilqgħu din l-aħbar it-tajba li allura tħalli ħafna frott fina. Irrifletti ftit, int li qed tismani, inti x'tip ta' art int? Kemm qiegħed tilqa' l-kelma tal-mulej? Kemm qed tħalli l-kelma tal-mulej iddawlek? Kemm qed tħalli l-kelma tal-mulej f'xi waqt tixlik? Kemm qed tħalli l-kelma tal-mulej tibnik bħala nisrani, bħala nisranija? Kemm qed tħalli l-kelma t'Alla ittik direzzjoni fil-ħajja biex inti tagħmel il-frott. Hekk għamel San Kalċedonju li għex ħafna sekli ilu fil-bidunet tal-Knisja u dan ir-raġel b'kuraġġ kbir ta' xhieda għal Kristu. Ħalla l-kelma t'Alla taħdem fih. U għax ħalla l-kelma t'Alla taħdem fih huwa seta' jagħti xhieda ta' Kristu tant li wasal biex jibqa' fidil sal-aħħar u jxerred demmu għalih.
Ew nitolbu l-mulej l-interċessjoni ta' San Kalċedonju biex aħna wkoll illum fis-seklu 21 nkunu kapaċi nagħtu xhieda kull fejn inkunu. Kull fejn int, anke jekk ma tistax toħroġ, int min int, anke jekk tħossok ċkejken, fqajjar, forsi vulnerabbli, int min int, miżżewweġ jew miżżewġa, int min int, ġuvni jew xebba, ixni l-età tiegħek, staqsi ftit imma jien kif nista' nagħti xhieda illum tal-mulej. Int x'tip ta' art int mela? Mulej Missier Qaddis nitolbuk tilqa' dawn it-talbiet li aħna se nresqulek. Nitolbuk mulej għall-Knisja mxerda mad-dinja kollha biex l-insara kollha jarfu r-responsabilità li jkunu l-melħ tal-art, id-dawl tad-dinja, iż-żerriegħa li tagħti l-frott. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għall-insara persegwitati li qegħdin ibagħtu l-vjolenza f'ċirkostanzi differenti f'pajjiżi differenti tad-dinja biex int mulej tqawwilhom qalbhom, jagħmlu kuraġġ u msaħħin mill-kelma u mill-Ewkaristija u s-sagramenti ikomplu jagħtu xhieda fis-sitwazzjoni diffiċli ta' persekuzzjoni li jinsabu fiha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Niftakru f'daw kollha li kienu jżuru dan il-post li fih ninsabu, jiġu hawnhekk pellegrinaġġ b'devozzjoni lejn San Kalċedonju qaddisin oħrajn biex aħna wkoll narfu li l-ħajja nisranija tagħna hi bħal pellegrinaġġ ta' tama li wassalna biex niltaqgħu mal-mulej f'tant ġrajiet tal-ħajja tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Niftakru fl-eżis mejtin kollha tagħna. Għamel mulej li huma jaraw id-dawl ta' wiċċek għal dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa' mulej Missier Qaddis dawn it-talbiet u tant talbiet oħra li hemm f'qalbna bħalissa. U għatina l-grazzja li imqawwijin bl-eżempju ta' San Kalċedonju aħna narfu s-sejħa tagħna nisranija li nagħtu xhieda tiegħek kull fejn inkunu, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejh is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu, għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek fil-festa tal-martri tiegħek San Kalċedonju u bit-talb tiegħu għamel li jkunu jogħġbuk bħalma kienet għażiża quddiemek ix-xhieda li huwa tak bit-tixrid ta' demmu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għal-San Kalċedonju ħal-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb.
meta tugi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha, sewa sew fejn hemm id-dgħajjef u ssaħħaħ il minnu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu lill-kobor tiegħek Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għax hu fil-lejl li fih ingħata lina ħal-ħobs radlek il-ħajr birek qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kullu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi radlek il-ħajr birek tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej inxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmien u tluħ glorjuż tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu. Bratt il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħajju qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek, ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek, nimtlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġni Mqaddsa Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Kalċedonju u l-Martri Glorjużi tiegħek, u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fil-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu, l-Isqof Anton, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa' bitjieba t-talb u x-xewqat ta' din il-familja li intritta tinġabar madwarek. Qader missier ħanin lill-uliedek kollha kull fejn jinsabu u waqqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih intfawwar
id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fi-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-satna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sida Ġesu Kristu. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnub tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. It-qarbina mqazza li għamilna mulej timla l-ruħna b'dik il-qawwa li biha l-martri tiegħek San Kalċedonju dik bil-fedeltà kollha u għeleb id-batija tal-martirju bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla.
Bil-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ħlesejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art.
خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen.
Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja meta Sittna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem akkumpanjata mill-anġli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slim ammen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja. Meta Sittna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa Sultana tas-sema u tal-art. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnatu li teva, lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina opija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-femiet tal-Papa, missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ kollha tal-purgatorju, għatihom mulej il-mistriek ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu wilqat talb tagħna. Kristu wilqat talb tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok nina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kowba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-appostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisna minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla tneħħid nubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla tneħħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla tneħħid nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu għatililna għaddejja tiegħek. Mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen.
talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, idfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej u warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzi, għal-ħnina u l-kuraġġ, aħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Roccu, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. San Calcedonio, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebkitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.
Malta.